Pazjenti tagħna issa qabdet is-suffejra tar-raba jew inkella il-field marigold. Fil-qasam mediku, is-suffejra hija kundizzjoni li tidher l-aktar fit-trabi ta' twelid bħala sfurija fil-ġilda u fl-għajnejn, għaldaqstant mhux sorpriża li l-kulur tas-suffejra tar-raba, pjanta sabiħa li nistgħu ngawdu fil-kampanja Maltija, hija tal-lewn isfar. Hija pjanta li normalment jirnexxilha tikber f'diversi ambjenti differenti u twarrat l-aktar matul ix-xhur xitwin. Dan ir-ritratt meħud ġewwa l-park tal-Majstral. Sabiħa, bħala fjura. Ma kontx taf li jgħidu l-suffejra propjament. Naqsin, għax kulħadd jisu l-isem Ingliż ikun jaf. U dak li xtaqt li nitalmu ftit ukoll l-ismijiet tal-Malti ta' dawn il-pjanti li nsibu fil-kampanja tagħna. Issa fl-aħħar programm inġiblek bukket suffejra. Darba l-għora ġib li bukket wart kont, waqt fikrate. Sorrajt, bukket suffejra, orrajt, ma ngergirx. U jek tista' sib li xi ħaġa naqra iktar hekk. Jien naf xi orkideja, pereżempju, xi ħaġa hekk, u napprezza ftit iktar. Mela Nikola għaddejja ġmiela jien kont qed naqtala id-daqsijiet ta' żigarella x'sem wasalt. Għatomlok dritti? Le, ara kemm tajta dritta. Dritta, hekk. Suppost, mela. U x'tajba bħala assistenta Nikola. Issa Nikola datala, jekk forsi nistgħu narawha, l-aħħar biċċa tal-katina tal-petali li għamlet. Ġifieri inti Nikol kollha livell wieħed waħħalthom. Eżatt. Kemm dawwarta litteralment dawra tont mal-qasba li kellna. Mal-qasba, eżatt. Ġifieri bdejt kif spjegajt l-ewwel wara li taqqad daw il-biċċiet, tibda taqqad lilha nnifisha tagħmel il-katina. U mbagħad se tibda l-katina ddawwar magħha u jekk tinduna ġifieri ħanaqqat l-aħħar biċċa jiena hawnhekk tagħmel ftit kollha. Ftit u jaqbel Nikol. Iva, x'inkella taqqadlek kollha f'daqqa. Hawnhekk jiena ħanagħti l-kollha l-aħħar petala. U ħandawwar nerġa' fuqha ġifieri l-aħħar pass dejjem kollha nnifisha dejjem ħaddawwar fuqha u f'dan il-każ jiena spiċċajt eżatt. Ejta? Fuq il-petala l-oħra. Kemm ġiet sabiħa lesta? U hawnhekk għandna arrows li hija bi tliet kuluri. Din ħanżomma ftit fidejja jara. U zigarella kellna erba' biċċiet minn kull kulur. Le, insomma dik tibqa' li għal dejjem jiġifieri ma ddejjaqnix laqqas ta' sa tagħmilli wieħed hekk, tajjeb. Mbagħad nagħmellek wieħed hekk. Jiena ġost kemm ngħidlek li sakemm kont qed nagħmel l-intervista, is-siġu tiegħek tajjeb għal-qis tiegħek. Għalija kien naqra skontu minħabba dari. Batti li bil-posta. Ħajkolli nagħmel siġu ieħor għalija u għal-waqt dan il-programm. Ġifieri prepara ruħek għall-programm li jmiss. Aktar xogħol. Ma importax. Jiġifieri tajjeb li kollok sajk osra għal xi affarijiet. Mhux vera? Mhux vera Nikol. Għax dejjem kieni tax ma finix ħafna. Ma jiena nifhem lilu fit-tul. Għax inti twila wkoll. Imma ara kemm qatt tajjeb ħdejkom, poġġejtkom bil-qeda u issa ġejt twila jiena. Mela, aħna wasalna fit-tmiem programm ieħor. Nittama li dak li kellna llum ġobkom ukoll dawn il-fjuri il-ġimgħa d-dieħla tridu taraw se tagħmlu bihom issa. Iva, ħalli fidejna. Naf li għandkom pjani. Alright. Mela, l-ġimgħa d-dieħla se nkunu qegħdin naraw x'se nagħmlu b'daw il-fjuri. Grazzi ħafna lilkom illi segwejtuna, grazzi tal-li tilqawna ġewwa djarkom, grazzi lill-crew kollu ta' Net Television, lill-sponsors tagħna illi blajnuna tagħhom inkunu nistgħu ntellgħu programmi bħal dawn. X'nagħmlu? Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla? It-tlieta se nkunu fil-fatt. Iva, t-tlieta nkunu hawnhekk. Narawkom.